Tlet ijiem wara li d-deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg sostniet li ma jiddispjaċijiex li l-ekim sejħa Blue Heroes tal-Partit Nazzjonalista għaxtu li Adrian Dalija minn kap fis-sajf tal-2020 komplit toħroġ biċ-ċar il-qasma fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. One News mar qudiem il-Parlament jistaqsi l-deputati nazzjonalisti dwar dawn id-dikjarazzjonijiet. Spikkat fost l-oħrajn ir-risposta skjetta u diretta tad-deputat Alex Borch, magħruf għall-qrubija tiegħu ma' Adrian Dalija u l-fazzjoni tiegħu. Dikjarazzjoni li titkellem waħda, Borch sostna hekk. Jien nista' nitkellem fuq innifsi, ħadd ieħor iwieġeb huwa l-email tiegħu. Spika wkoll il-kumment tad-deputat Giannis Katkuti li sostniet li jitaħdem ma' kull kap. Botta ċara lejn Buttigieg li b'differenza ħadmet qatih biex l-eks kap nazzjonalista jitqaċċat minn postu. Jiena fuq nista' nkellmek, jiena naħseb dejjem raw in-nies li jiena dejjem naħdem ma' kull kap. Sorsi f'Dar Ċentrali kienu tkellmu ma' One News dwar kif Katkuti kienet waħda minn dawk li kellhom xi jgħidu sew mal-kap Bernard Gregg u mal-klikka li tmexxih wara li l-kap mar lura minn kelmtu li kellu jkun hemm viċi kap nazzjonalista mara. Fil-fatt tal-kariga ta' viċi kap nazzjonalista kien ħareġ Alex Perici Kalaxxone waħdu minkejja li ħafna kienu qed jgħidu li Giannis Katkuti kienet interessata sew f'din il-kariga. Intant l-istess sorsi fid-Dar Ċentrali għamlu kuntatt ma' One News u nfurmawna blada kbir li hemm min-nies, partikolarment rib l-eks kap nazzjonalista Adrian Dalija fid-Dar Ċentrali wara l-kummenti ta' Claudette Buttigieg. Buttigieg komplet titfal melħ fuq il-ferita ta' ħafna, ferita li qed ikompli jiġi konfermat kemm baqgħet miftuħa f'tal-pjetà. Ġifri jiddispjaċik li għamiltu għek, li għamiltek, li kont involuta? Le. Ħallast il-prezz imma. Ekku. Ġifri il-prezz tal-popolarità mux the ultimate price. Dak il-moment ħassejt li qed nagħmel the right thing. Issa jiena ma tantx nieħu deċiżjonijiet f'ħajti li wara jiddispjaċini fuqhom.